Dan il-feature se nitkellmu fuq it-tip ta' konti li sa jkollok meta tiftaħ kont mal-bank. Dan jirrifletti l-istadju tal-ħajja li tkun fih. Jekk għadek student, għandek bżonn kont pjuttost sempliċi fejn tista' jitlu l-istipendju u fejn ikollok aċċess għal flusek pjuttost malajr. Iktar ma jkollok ċirkustanzi iktar komplessi tkun miżżewweġ, ikollok bżonn konti kont minn fejn tista' tħallas ċertu kontijiet u jkollok bżonn forsi anke house loan eċetera. Bonġu, Alex, kollox sew? Bonġu, Kim. Għaraj, ta. Għammu jistar banki, għan jistar kont, pers li s-sarinċi fil-stipendju, il-flus t l-dira ġofi. X-kombinazzjoni anka jena għandib bżon numur il-bank, irrit namel checkbook. Ma nafrim kienx taħse? Tala. Savings account u għal-iktar tip ta' kont popolari. Dan il-kont jħalli l-klienti jiddepostaw u jġdu flusom minar limitazzjonijiet u jħalla s-rati ta' jmaċ modesta fuq il-bilanċ. Ġbit ta' flus jista' jsir bi saħta debit cards minn ATM jew direttament biex tħallas fil-ħanut. Minaħa l-oħra current account ma jħallas li max, imma l-klient ikollu servis ta' checkbook li bih jista' jħallas li terzi persuni. Fixed account huwa kont marbut għal-tul ta' żmien li jista' jvarja bejn ftit xhur u ftit snin. Normalment, iktar ma jkun marbut fit-tul, iktar jħallas li max. Naturalment, bħala klient irid ikollok aċċess għall-flusek biex tagħmel ċertu pagament. Dan hemm diversi mezzi, imma l-mezzi l-iktar prinċipali huma li jkollok id-debit card jew kellha l-credit card li inti tista' tużah ġo ħanut biex tagħmel ċertu pagament b'mod elettroniku u sigur. Wieħed ma jistax jitkellem fuq relazzjoni mal-bank minn ma jitkellem fuq is-self. Personal loan jikkonsisti f'self ta' flus, għal bżonnijiet personali bħal xiri ta' karozza jew dajsa. Minnaħa l-oħra, il-home loans jiffinanzja x-xiri ta' proprjetà normalment kif inhu il-home u jitħallas fuq perjodu pjuttost twil. Dawn il-features huma miġibin mill-Borża Tagħmalta flimkien mal-istudenti tal-Alternative Learning Program għall-Education Plus. L-iskop huwa li nwasslu messaġġi ta' edukazzjoni finanzjarja b'mod sempliċi.